Illum ser niddiskutu l-intelligenza artifiċjali. Allura bħalma nagħmel is-soltu ser insaqsi. Jekk inti tantiċipa x'jista' jmur ħażin minn hawn ftit snin oħra f'dak li għandu x'jaqsam l-AI, tkun conspiracy theorist? Nilqakom għat-tielet episodju tal-podcast Conspiracy Theory, illum miegħi fl-istudju il-professur Alex Eidingli, professur l-Università illi għallem l-intelligenza artifiċjali. Illum ħan niddiskutu ftit l-AI, x'inhi l-AI għax forsi ħafna minn telespettaturi forsi jitfixklu x'inhi l-AI, kif diġà qed nużawha fil-ħajja tagħna, li diġà hija parti mill-ħajja tagħna, u l-tajjeb u l-ħażin tal-AI. Ħanduru naqra dan is-suġġett mal-professur. Grazzi professur tal-li ġej. Grazzi lek Stef tal-istudina. Fil-qosor, x'inhi AI? Fil-qosor. Mela, il-kelma intelligenza artificiali, jekk neħdu l-kelma kif inhi tajjeb imma mulla minn ġiex kelmiet. L-ewwel waħda hija artifiċjali li hija faċli ħafna li tifhimha ġiex ħaġa maħluqa mill-bniedem. Ma meta niġu għall-kelma intelligenza, hemmhekk hemm question marks kbar tajjeb għax tajt x'inhi l-intelligenza. U jista' jkun l-intelligenza li tfisser mod u għalija tfisser xi ħaġa totalment differenti. Allura ħafna drabi anke meta diġit maħluqa u di tajjeb ngħidu li ma nħalqitx issa f'dawn l-aħħar ftit snin immila minn 1956, ġifieri f'dak il-perjodu meta inħolqot il-kelma artificial intelligence, illum kważi 70 sena, dak iż-żmien qalu smaqlu aħna mhux se jirnexxina niddefinixxu x'inhi l-intelligenza, allu però aħna bħala bnedmin kapaċi narfuha l-intelligenza. Ġifieri jiena jekk inġib għall-argument kelb u nagħmlu xi trikk sabiħ jgħid ngħidu l-nami kemm intelligenti dik il-kreatura. Mela jekk jiena nista' naqbad dak li nqis bħala intelligenza u nagħmilha fil-magna, fil-computer, bis-software, tajjeb dak inqisuh bħala intelligenza artifiċjali. U hemm ħafna tipi ta' intelligenza artifiċjali. Hemm dawk l-iktar sempliċi, jiena forsi xi robot li filgħodu kmieni jiftaħ lill-portiera. M'hemmx ħafna intelligenza hemmhekk, iktar qisu commands, fimt billi jagħmel ċertu affarijiet, imma dak huwa l-bidu, mbagħad hemm dawk l-iktar super komplessi, bħal pereżempju l-karozzi li jsuqu waħedhom. Ġifieri l-ammont ta' deċiżjonijiet li jridu jieħdu dawn il-karozzi kull sekonda huwa xi ħaġa inkredibbli. Kif inhi diġà infiltrata fil-ħajja tagħna ta' kuljum l-AI? Ara jien ngħidlek kulħadd juża l-ħin kollu huwa dipendenti fuqha. Però ħafna drabi il-problema li inti ma tarafix di għalfejn għax inti jekk ħadix xi ħaġa u għandha l-intelligenza artifiċjali li m'għandix xi label li tgħidlek isma' di għandha u dik m'għandix. Mela n-nies ma jarfuhiex. Ħafna drabi trid tarafha mill-funzjonalità tagħha, x'jiġifieri. Jekk jiena xtrajt air condition, illum ġart ħafna drabi jgħidulek di bl-AI ta' air condition, x'differenza tagħmel? Differenza tagħmel li inti mhux sempliċement tagħmel temperatura u tibqa' tkessaħ jew saħħan sakemm tilħaq dik it-temperatura, imma għandek programm sistema tal-intelligenza artifiċjali li jkun qed jikkalibra t-temperatura l fuq jew l-isfel, jikkalibra l-fan biex inti tkun qed tħossok komdu kemm jista' jkun. Mela hemmhekk hemm ċertu elementi ta' intelligenza li ħafna drabi ta' fint kieku kellek tagħmilha manwali toqgħod tilab bil-buttuni ittella u tniżżel, mentri hemmhekk qed istir mod awtomatiku. Issa dak wieħed biss mill-eżempji, llum se tgħid tixtri kull appliances għandu xi forma ta' intelligenza artifiċjali. Jekk nużaw il-computer jew il-mobile ħafna mill-funzjonijiet jużaw l-intelligenza artifiċjali. Saħansitra anke karozza. Illum tixtri karozzi moderni, joqgħod attent li mhux se taħbad meta quddiemek, hemm minnhom jipparkjaw waħedhom bis-sensor. Jiġifieri hemm ħafna funzjonijiet ta' intelligenza artifiċjali li qed nużaw il-ħin kollu, però ħafna drabi laqqas biss nirrealizzaw. Jien inħobb insegwi ħafna l-professur Roman Jampolski. Dan huwa professur rinomat mad-dinja kollha, imma jispeċjalizza l-iktar fuq kif inżommu lilna nfusna safe, cyber security. Kultant inħoss illi diħlin ġodinja illi ma nafux ħadd offri. Dan il-professur jgħid illi meta iddeċidew fuq boardroom illi jaħdmu fuq l-intelligenza artifiċjali, għamlu set regoli u etika illi daw qablu li għandhom jinżammu magħha biex ikun hemm safe AI. Għax inti wara kollox qed tagħti l-intelligenza tal-bniedem ġo magna. Però nesew fiha jitfgħu iktar kawtela dak li għandu x'jaqsam
safety tal-uman. Taqbel maħħa di? Ara, fir-realtà l-intelligence artificiali mhix xi ħaġa waħda, ġifieri da ma kien hemmx grupp ta' nies li ddeċidew li ħajamluha jew le, tajjeb, u naħseb dik hija waħda mill-problemi. X'jiġifieri? Mela, jekk inti qed tmur għal kumpaniji l-kbar, tajjeb, jien naf l-OpenAI li jagħmlu ChatGPT, il-Google jagħmlu l-Gemini. Qed imexxu kważi d-dinja. Qed imexxu ħafna minnha, eżatt, eżatt. Daw ikollhom kumitati ta' nies tapposta propju biex jittekiljaw dil-ixu. Għax hija ixu reali u tista' ssir ħafna ħsara kif ġieli kien hemm każijiet li saru. Il-problema hija li llum il-ġurnata l-intelligence artificiali qed tiġi demokratizzata iktar. Mela xi ġifieri, mela inti jekk m'għandekx għarfien fuq il-computers tista' faċilment ħafna tuża għodot tal-intelligence artificiali u tużhom kif trid. Tajjeb? U iktar jinkwetawni jiena dawk milli ċertu deċiżjonijiet li ttieħdu fil-boardroom biex inkun onest miegħek, għaliex sakemm jiena qed nuża l-għodot il-kbar ngħidu hekk, naf li hemm ċertu safeguards. It-tfal tiegħi użawhom naf li hemm ċertu safeguards. Issa huma perfetti? Le, għadna ma wasalniex hemmhekk tajjeb, imma hemm ċertu ħsieb u ċertu safeguards. Jekk kien aqbad għodda li ħadd ma sema minnha, niżilta minn fuq l-internet u bdejt nuża, ngħidilha minn kemm tajba, ħanibda nuża di. Min ma nafx safeguards għandek hemmhekk, ma nafx x'qed jiġri bid-data tiegħek, tajjeb jiġri hemm ħafna variables li ma nafux fuqhom. Għalhekk kien hemm ħafna tipari risma' jekk ħadd tuża għodda tal-intelligenza artifiċjali, dejjem mur għal dawk li huma mainstream tal-kumpaniji l-kbar. Għax għall-inqas hemm ċertu ħsieb warajhom, mhux sempliċement naqbdu erba' sistema flimkien u nipprovduhom lin-nies. Dan naħseb iktar kienet jirreferi għal kumpaniji l-kbar. Il-biża tiegħu hija l-ewwel nies qal u stqar pubblikament wieħed jista' issa nagħmel link b'dan il-YouTube podcast ħalli n-nies ikunu jistgħu jaraw. Da qal illi daw għamlu violation ta' dawk ir-regoli kollha li kienu ftehmu fuqhom. U l-arħaġa li tista' tiġri meta din it-tip ta' intelligenza. Qatt ma kien hemm ftehim fuq regoli biex inkunu ċari. Forsi bejnietom il-kumpaniji l-kbar? Laqas. Ġifieri qatt ma kien hemm ftehim fuq regoli, qed ikun hemm push ovvjament biex jitwaqfu daw ir-regoli, imma fir-realtà m'hemm l-ebda bil fuq daw ir-regoli. Apparti minn hekk tinsiex illi meta inti qed taħdem ġew postijiet, xi kultant ninsew li ħaġa globali din ħaġa tajjeb. Meta inti qed taħdem jien naf pereżempju fl-Ewropa għandek l-AI Act, il-Liġi Ewropea tal-Intelligenza Artifiċjali, li hija waħda mill-ewwel fuq skala globali din-liġi. Dik qiegħda hemmhekk biex tipproteġi lilna bħala konsumaturi, tajjeb. Ma mbagħad għandek ħafna ġurisdizzjonijiet oħra li m'għandhomx dawn il-liġijiet. Allura hemmhekk fejn ħatamel il-line inti fejn dak li huwa permissibbli u dak li mhuwiex. Ġalhekk qed ngħidlek perswas li m'hemm l-ebda arranġament fuq dan ir-rigward. Jekk din it-tip ta' intelligenza ta' fidejn ħażiena, x'jista' jiġri? Ngħidlek, naħseb l-importanti aħna ma rridux ninsew li din hija għodda, tajjeb, ġifieri bħal kull għodda oħra. U ħanbiddillek naqgħod domanda, tajjeb, u ħanajdlek isma' insa l-intelligenza artifiċjali. Nibdew nitkellmu fuq l-enerġija nukleari. Jekk di tiġi f'idej ħsiena x'jiġri? Le, bħal kwalunkwe ħaġa oħra ġifieri. Issa l-intelligenza artifiċjali l-ikbar differenza li għandha mill-enerġija nukleari mhux is-saħħa, is-saħħa tagħha hemm min jgħidlek hija ħafna iktar mill-enerġija nukleari. Daqskemm sa ġġib tibdilet fid-dinja f'ħajjitna. Il-problema tagħha hija li tant saret faċli li inti tuża, tajb li hija faċli ħafna li taqa' f'idej ħsiena. Tajb allura naħseb irridu nitilqhom il-premessa li hemm min qed juża kif fil-fatt nafu, pereżempju dal-aħħar żdiedu ħafna mill-scams. Tajjeb scams finanzjarji mal-banek u hekk għalfejn. Għax jiena nista' faċilment naqbad inċempel lilek pereżempju biex nagħti eżempju ħalli n-nies jifhmuni, ngħidlek isma' hemmhekk Mr. Smith tgħidli le ta' għandek wrong number. Tajjeb, mela jiena nirrekordjalek il-vuċi tiegħek. Naqbad l-AI niklonjalek il-vuċi, ġifieri nagħmel AI li jitkellem eżatt bħalek, tajjeb. Mbagħad pereżempju nċempel il-partner tiegħek ngħidlu isma' jiena Stef qiegħda ġo ħanut, tieni naqal credit card tiegħek għax mhux qed taħdem li tiegħi. Ovvjament ħajtielek għax mhux ser jgħidlek le, jafdak, fimt sema l-vuċi tiegħek u kollox. Ġifieri daqshekk hija faċli llum il-ġurnata. Kien hemm każ Hong Kong sena l-oħra u ta' qabel ta' kumpanija kbira, kien hemm dan is-CFO irċeva email kif jiġebu ħafna nies u da is-CEO qallu isma' qallu għaddi li 25 miljun tajjeb dollari ta' Hong Kong. U da qallu le, qallu mhux se ngħaddilek fuq email, ġifieri kellu naqamel f'moħħu tajjeb il-da u l-ammont sostanzjali hux.
Is-CEO batlu lura qallu mhux problema, qallu ejja nagħmlu Zoom call. U ltaqgħu fuq Zoom u kien hemm is-CEO, kien hemm nies oħra fil-kumpanija, iddiskutew, ftehmu u kif ftehmu bat il-miljun. Mar sar jaf li kienu kollha AI. Ġi llum biex inti tiskemja n-nies saret faċli ħafna permezz tal-intelligenza artifiċjali. U għalhekk għadlek fil-bidu għenet mill-premessa li daw l-odod ġiġa qegħdin fidej daw in-nies. Tajjeb? Mela ejja naħdmu biex wannalmu lin-nies. Tajjeb għax dik li naħseb l ħaġa. Però t-tieni anke naraw kif nikkrejaw teknoloġiji bl-intelligenza artifiċjali wkoll biex nipproteġu lin-nies. Meta tagħmel risk assessment ta' dawn li nitkellmu fuq pajjiżna. Meta nagħmlu risk assessment u naraw li forsi f'ċertu bnadi iktar ħankunu ta' riskju milli ta' ġid. Taħseb illi minkejja il-komplement tad-dinja tiddeċidi li tadotta ċertu affarijiet bl-AI, aħna bħala pajjiż għandna nżommu lura? Ħanajdlek, l-għonnet nistax tagħmlu dak il-risk assessment, u nispjegalek għaliex li teknoloġija li hija pervasive ngħidula, ssiba kullum kien. Tajjeb, allura inti mhux sempliċement ħatamel risk assessment fuq l-AI, ma fuq liema parti tal-AI, fuq liema settur, fuq liema applikazzjoni. Ġifieri vaga ħafna dan is-sekettajt, isna aħna tngħidu sma' għandna nużaw jew ma nużawx id-dawl. Tajjeb, għax id-dawl hija naħseb iktar ħaġa pervażiva li għandna tħaddem kollox. Tajjeb, mill-toj ta' tfal, hemm riski f'dawn l-affarijiet, mela għax ma nifqux, għax ma nżommux lura. Se jiġri, inti kull ma tkun qed tagħmel titlef il-kompetittività tiegħek ma' pajjiżi oħra. Għax inti tinsix aħna qed nikkompetu ma' nies oħra. Mela fil-waqt li pereżempju aħna nibqgħu nagħmlu ċertu affarijiet b'mod manwali, ħadd ieħor jibda juża robotika għalihom. Mela inti qatt ma tista' tikkompeti miegħu għax ovvjament il-prezzijiet tar-robotika huma ħafna irħas minn dak li qatt tista' tagħmel inti bil-bnedmin. Ħantik eżempju biex tifhimni. L-Uber għandhom is-self-driving cars, jiġi l-karozzi li suqhom waħedhom. Jekk tmur il-Kalifornja tista' tieħu taxi li suq waħedha pratikament tajjeb. L-estimi huma li biex tieħdok minn post tal ieħor kull mil jiswihom $10. Tajjeb, il-prezz ta' kull mil inti, u ħafna minnu imur lej driver, il-paga ta' driver. Jekk inti tieħu karozza li suq waħedha, l-istess mil ħajjiswik 20 cents. Tajjeb, jiġi d-differenzi huma kbar ħafna. Tajjeb, u ma tista' qatt tikkompeti magħhom, mela jien naħseb l-unika ħaġa li tista' tagħmel mhux li żżomm lura, manzi tkun iktar l qudiem minn ħadd ieħor biex tieħu l-vantaġġi inti l-ewwel u tikkompeti mal-bqija tad-dinja. U x'ħajjiġri minn dawk in-nies li ħajtilfu l-impjieg tagħhom? Ara, inti semmejt l-Uber. Ekku. Ara kemm hawn taxi drivers. Ekku. U x'ħajjiġri mill-karozzi tal-white plate, pereżempju? Ħanajdlek kien hemm żmien fejn ma kienx karozzi wkoll, ġifieri daw in-nies kienu jagħmlu xi ħaġa oħra, ġifieri l-ammont ta' nies. Imma huwa hija domanda tajba għaliex importanti li la qed naraw li daw ġejjin lejna, ma nibdew naħsbu lejn daw in-nies, xiġifieri. Dawn in-nies iridu nidentifikaw min huma, nagħmluhom it-training, reskilling, tajjeb biex ovvjament nippożizzjonawhom ġo jobs oħrajn. Biżjed ngħidlek illi l-World Economic Forum is-sena l-oħra f'Jannar ħareġ rapport, il-Future of Jobs Report. U da għalhekk waħda mill-affarijiet li semma fil-jobs, għall-AI ħadd affettwa b'mod negattiv ovvjament madwar 90 miljun job mad-dinja kollha. Imma ħatoħloq madwar 170 miljun job ġdid. Ġi l-ammont ta' jobs ġodda li ħajinħolqu skont dawn l-estimi tal-World Economic Forum huma ħafna iktar mid-doppju ta' kemm se taffettwa. Però l-importanti aħna mhux in-numri fejn kemm se tagħmel jobs, imma lil dak il-persuna li fil-periklu ngħinu biex ovvjament jieħu dawk il-jobs il-ġodda. Għax waħda mill-problemi wkoll kbar li ħajkonna f'dawn l-aħħar 5 snin, f'dawn il-5 snin li ġejjin hija li mhux se jkollna biżżejjed nies għal dawk il-jobs il-ġodda. Naf li ħataqbel miegħi, imma tinsiex illi għandna 3/4 tal-popolazzjoni Maltija hija aging population. Xa jiġri minn dawk l-anzjani li lanqas biss kważi jafu jħadmu mobile. Jiena għalihom ninkwieta biss, għax il-ġenerazzjoni li tila issa tila fit-teknoloġija. Ekku. Però xorta ġifieri anke jekk naraw x'ġara waqt il-COVID, id-digital divide komplet tikber. Ġifieri daw il-problemi bit-teknoloġija u dab komplew jikbru mhux jonsu għalkemm taf inti qed ngħixu fit-teknoloġija. Hija domanda tajba, però ma tantx jien inkwetat u ngħidlek għala għaliex l-AI grazzi għall-AI timmorru issa lejn ċertu teknoloġiji li huma iktar naturali. Aħna nsejħulhom in-natural interfaces, xiġifieri jekk inti llum taqbad ChatGPT tista' tkellmu u jkellmek lura. Mela
għada pitada ħanimxu lej teknoloġija fejn inti mhux titgħallem tuża l-kompjuter, inti tkellem il-kompjuter u jkellmek lura hekk kif qed nitħattu jiena u inti. U maħniex il-bot, ġieli darba dik tiġri, naħseb illi ħafna minn dawn nies dil-problema tispiċċa ħanajdlek hekk. Illum iva, llum għadha problematika jien naf anka ġenera mill-familjari tiegħi, sempliċement tuża mobile ukoll jinfixklu, tajjeb. Imma naħseb minn hawn ftit żmien ieħor mhux il-bot, dawn nies ħajkollhom dawk li jgħidulhom agents, ġiri kull wieħed waħda minna ħajkonna daw l-AI li kważi tista' jisu jgħix magħna, tajjeb, jgħix fuq il-mobile tagħna, jew forsi f'devices differenti. Inti tkellimhom u jkellmek lura u jkun hemmhekk biex jaqdik minn dak kollox li jkollok bżonn. X'jista' jiġri jekk l-AI tieħu kontroll fuq id-data personali tagħna? Ġifieri biex din l-intelligenza artifiċjali tkun tista' tagħmel dak li qed tgħid inti, ġifieri ikonna robots jgħixu magħna, dan aħna rrid ikonna d-data personali tagħna kollha m'għadix personali. Ngħidlek, illum ġurnata diġà għadek, ġifieri ma tantx jekk inti tmur taf inti fuq Facebook robli taf ħafna iktar fuqek milli taf inti stess. Tajjeb, ġifieri diġà tnejxu lemm. Ovvjament hemm ċertu data li naħseb qatt m'għandha tkun fil-public domain, tajjeb, imma naħseb hija l-istess kwestjoni li għandna llum, tajjeb. Biss tinsiex vera, naħseb issa hemmhekk tittaqta' sak il-linja. ħatafda din l-intelligenza artifiċjali bid-data tiegħi jew le. U jekk iva, sa tagħmel bid-data tiegħi. U għalhekk narġa' ngħidlek mur biss għal dawk lodot illi huma ngħidu hekk kważi safe, fimt, mhux għal xi ħaġa li ħadd ma jaf biha, għax hemmhekk jibdew il-perikli. Meta inti tuża daw il-ħafna apps li hemm fuq l-internet, tajjeb, inti qatt m'għandek garanzija x'se jagħmlu bid-data tiegħek. Daw ħafna drabi jispiċċaw jew jużaw kontrik, tajjeb, jew beħħuha għal-flus, tajjeb. Issa, meta inti tmur f'kumpaniji naf tipo l-OpenAI, pereżempju l-OpenAI dal-aħħar illanċjaw verżjoni ta' ChatGPT fuq is-saħħa. Għalfejn, biex inti tista' ittieħ ċertu data tiegħek tas-saħħa u jista' jigwidak. Mhux qed jirreplace at-tabib, tajjeb, ġifieri nkunu ċari minn hemmhekk, imma jista' jgħidlek isma' jidher li għandek dal-numru naqroli aħjar titkellem naqra t-tabib tiegħek fuq, fimt, ġejtik dak il-pariri. Tajjeb biex inti ovvjament jgħinek fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, ġiġa mexxin l-hemmhekk. Ovvjament dejjem għandek il-libertà li tajt isma' ma rridx jiena, fimt, u ma tużaħħomx f'dak il-każ. Imma jekk inti tibbenefiċċja l-benefiċċji tal-intelligenza artificiali bil-forsi xxerja ċertu data. Ekku, jiena ma tbeżżanix li il-bniedem l-individu l-mod ta' kif juża l-AI għax jekk tedukaħ, he will comply. Jiena jbeżżani għand min tista' tiġi illum nafu aħna the modern warfare. Illum il-pajjiżi ma' xulxin jiġġieldu bl-AI. Mhux ħanaraw it-tankers iktar għalkemm xorta dom jeżistu imma qed tevolvi l-warfare. Illum jekk titfa' pajjiż arkub tejħ, tisraqlu d-dejta kollha. Tista' bl-AI tisraq id-dejta ta' ħaddieħor? Issir, ġifieri tal-Ukrajna, mal-Amerika, anka Malta, ġifieri l-ammont ta' cyber attacks li jkun hemm hija normali. Inti ħafna drabi mhux però taf inti bl-AI, l-AI hija hemmhekk bħala lodda li tgħin il-kriminali biex iġibu dik id-data. U llum ħafna mill-kumpaniji jew anka pereżempju l-Gvern Malti juża sistemi tal-intelligence artificial biex jipproteġġuh ukoll. Fimt, ġifieri it's two way il-biċċa. L-importanti naħseb li dejjem tibqa' aġġornat anke l-computer tiegħek u hekk biex tiżgura li kemm jista' jkun ma jkollokx minn dawn il-vulnerabilities. Fil-verità palissa għadna qed insegwu wkoll il-każ tal-Epstein files, meta kellek leak minħabba d-data biex ħarġet il-files kollha u Alla ħares ma kien iċċekk għax ara x'ċirku inqabad. Jiġifieri jien iktar dik tbeżżani, però wieħed irid jara, però importanti li bniedem ikun kawt u forsi jista' jekk jagħmel previżjoni ta' x'jista' jiġri forsi wieħed jista' jieħu ċertu miżuri. Għalhekk qed ngħidlek importanti l-edukazzjoni, ġifieri li n-nies ikunu edukati, programmi bħal daw oħrajn biex huma fimt mhux jintlaqtu mbagħad wara jaraw kif se jsolvu l-problema, għax nafu li hawn ħafna nies li ngidmu permezz dal-affarijiet. U inti tinsiex ħafna mill-kriminali diġà jkunu tifittxu dawn l-għodot il-ġodda biex ovvjament jużawhom kontra n-nies normali. Ġifieri għalhekk importanti li inti iżżomm ruħek aġġornat kemm jista' jkun ovvjament biex kemm jista' jkun tipproteġġi lilek innifsek. X'tajt li fuq l-AI u saħħitna, operazzjonijiet bl-AI? Ejja, xi ħaġa inkredibbli u ġejjin ngħidlek f'daw is-snin li ġejjin ħanaraw qabża fis-saħħa li qatt ma ħsibna fuqha. Ġifieri di bdiet kważi mill-COVID. Inti il-vaċċin tal-COVID ġie kreat f'49 ġurnata.
U l-unika raġuni li jirnexxilhom jikraħu daqshekk ħin malajġi dawġi li jieħdu snin kbar anka 10 snin u iktar. L-unika raġuni li jirnexxilhom jikraħu daqshekk malajġi hija grazzi għall-AI. Ġal inti fil-waqt li qabel kien ikollok tara l-kombinazzjoni tal-kimika biex tara li moħda ħataħdem, issa l-AI tagħmilha kollox b'mod diġitali ħafna iktar fast, tajhom batid l-tobba tgħidilhom isma' provaw provaw l-oħra, u minn hemmhekk irnexxilhom isibu kif isolvu l-COVID. Hemm pereżempju xi ħaġa interessanti ħafna ħolqu wkoll ġurdien diġitali. Tajjeb tgħidli għalfejn ġurdien diġitali. Tajjeb mela fil-mediċina jippruvaw ħafna mediċini fuq l-annimali, tajjeb fosthom il-ġrieden l-iktar, tajjeb. Ma daw x'għamlu qabdu d-data kollha ta' daw il-ġrieden li sfortunatament mietu minħabba daw it-trials. U mbagħad trenjaw l-AI fuq din id-data u issa flok jittestjaw fuq il-ġrieden, jittestjaw fuq dan il-ġurdien diġitali u jaraw x'inhu l-effett fuq dal-ġurdien diġitali. Da ovvjament jekk imut ma ġara xejn għax ma mitħadd tajjeb. Mbagħad la darba jkollhom dik il-mediċina li hija probabbli l-aħjar waħda, u mbagħad eħe jippruvaw fuq l-annimali, u mbagħad jippruvaw fuq il-bniedem. Ġifieri dik qed twassal biex it-testing tal-mediċin jkun ħafna iktar fast milli qatt konna qabel. U għalhekk qed ngħidlek naħseb ħanaraw aċċelerazzjoni kbira issa fil-kamp tas-saħħa. Issa dak ifisser li ovvjament ċertu mart li sallum għadhom impossibbli li tittekiljhom jibdew jiġu ttekiljati fl-aħħar mill-aħħar. Ifisser ukoll li minħabba li inti anka l-ispiża hija inqas biex tipproduċi l-mediċina x'issa m'għandek bżonn 10 snin riċerka, m'għandek bżonn ftit snin riċerka, mela dak anka ċertu mart rari issa jista' jiġi tackled bl-intelligenza artifiċjali. U ħafna oħrajn u jien naf operazzjonijiet, l-lum ħafna drabi sib il-robotika li tagħmel l-operazzjoni. Ma jkunx il-robot waħdu, flimkien ma' surgeon tajjeb, imma ovvjament il-robotika toffri ċertu preċiżjoni li impossibbli għal-bniedem. L-scans, per eżempju, millux kont involut fi proġett ftit ta' snin ilu fuq il-kanser tal-lungs. Tajjeb, u dat tabib kien għall-isma li l-lung cancer għalli tantu għadedli, mux għax ovvjament taf inti, mux sempliciment għax qed joqtol in-nies, imma għax meta nindunaw li xaħat għandu lung cancer, ikun tar twis, ma nistgħu nagħmlu xejn. Mela hekk nistgħu nieħdu scans minn qabel, nanalizzawhom, innaqsu l-ħin ta' dak l-scans biex nipprovaw dak li jkun nagħtu prevenzjoni minn qabel ikun ħafna ħjar. U fil-fatt pereżempju llum bl-intelligenza artifiċjali fil-waqt li l-tabib idum madwar 45 minuta biex jara scan ta' persuna, ċojont ma jkollokx ritratt wieħed ikollok ħafna, ta' l-intelligenza artifiċjali tagħmellek ftit sekondi. Tajjeb? Mbagħad inti lit-tabib tgħidlu isma' ħares hawnhekk għax naħseb hawnhekk jista' jkun hemm xi ħaġa u qed naqqas il-ħin tat-tabib li huwa tant prezzjuż biex bekk ikun jista' jilħaq iktar dana u iktar pazjenti. Mela kif qed tara naħseb fil-qasam tal-mediċina tas-saħħa naħseb ħanaraw qabżiet enormi jiena. Jien nħobb nagħmilha tal-avukata tax-xita, għax inħobb inkun iż-żewġ naħat nkun fair. Kemm hija affidabbli imma inti pereżempju semmejt il-vaċċin tal-COVID. Ħafna. Forsi illum il-ġurnata ħarġu għandna evidenza li l-vaċċin tal-COVID vera mill-ħsara u mietu nies minħabba Ftit imma, ftit nies. Ma tistax tqabbel mal-ammont ta' nies li ġew salvati mill-vaċċin tal-COVID. Ma naqbilx miegħek fiha din. Ma taqbilx, mhix opinjoni. Imma il-fatt li hija fast mingħajr ma tara x'inhu ta' riskju tinsiex li l-uman jinbidel u jevolvi biż-żmien, ma tistax tgħid inti għandek uman tan-1920s għadu l-istess uman, aħna nevolvu. Meta għandek intelligenza artifiċjali li qed tagħmel affarijiet fast mingħajr ma żomm f'moħħha ċertu affarijiet, ma taħsibx li hija kemm xejn ta' riskju? Le, ma naħsibx. Għaliex inti tinsiex qabel inti r-riċerka tieħu żmien għax inti mhux qed tara biss ċertu data, għandek ovvjament nies involuti qed jaraw limitazzjoni ta' data. Illum jekk inti tara pereżempju il-radiologists tajjeb, Google għandhom sistema, għantik eżempju, li dan jiddetektja l-breast cancer 5 snin qabel it-tabib. Ġi tista' timmaġina kemm nies jistgħu jiġu salvati b'dik? Le jiena minix insemmi l-ħażin. Le, imma ħana ngħidlek. Google però biex waslu għalija dik qabdu ħafna scans ta' miljuni u miljuni ta' nies. Tajjeb, li dik xi ħaġa li impossibbli għall-ebda tabib jagħmilha. Fimt? Ġi għalhekk qed ngħidlek ġi dan huwa livell ieħor jerġa'. Issa ħatajdli huwa perfett ngħidlek m'hawn xejn perfezzjoni fid-dinja u jagħmlu l-iżbalji wkoll tajjeb. Imma għalhekk jiena naħseb il-winning combination hija fejn inti għandek daw il-magni tal-intelligenza artifiċjali li qed ittuk din l-iskala li għall-ebda bniedem impossibbli qatt jilħaq. Tajjeb għax l-ebda tabib mhu kapaċi jara miljuni ta' scans tajjeb. Imma mbagħad
inti dejjem ikollok il-gatekeeper li huwa l-bniedem, tajjeb? Mela l-intelligenza artifiċjali qed tagħti il-parir tagħha lit-tabib, ma fl-aħħar mill-aħħar it-tabib imbagħad ħajażel x'inhu tajjeb u x'mhux tajjeb. L-istess professur Jan Polski qal ukoll li jekk pereżempju sa 5 snin ilu l-intelligenza artifiċjali kienet 30% intelligenti u l-bniedem huwa 100% qed tilħaq lil bniedem f'qasir żmien. Taħseb li xi darba qatt naslu f'punt fejn l-AI tkun iktar intelligenti mill-bniedem? Ħanajdlek, diffiċli tirrispondiha fis-sens li ma nafux x'in l-intelligenza ta' jiġifieri rridu ngħidu x'in l-intelligenza. Imma jekk aħna neħdu ċertu tasks li jsiru llum, l-AI ġiġa intelligenti iktar mill-bniedem. Case in point, pereżempju, 20 sen ilu Garry Kasparov, il-champion ta' chess, lab kontra l-intelligenza artifiċjali u tilef 20 sen ilu. Ġifieri llum il-ġurnata fil-kamp ta' chess ġiġa l-intelligenza artifiċjali hija ħafna aktar mill-bniedem. Fil-fatt aħna nsejħula super intelligence. U ċertu aspetti ġiġa hemm super intelligence, ovvjament mhux f'kollox, tajjeb, u għatfadlilna biex naslu għal kollox, imma eventually it will happen that, issa ovvjament jiddependi aħna kif sa niddiljaw magħha, kif sa nużawha b'mod safe kif għadna fil-bidu. Fejn tpassar li tkun Malta minn hawn 5 snin oħra? Ma nbassarx jiena, għax tant qed nara tibdiliet, tajjeb, jiġifieri mhux biss għal Malta ma d-dinja kollha, imma jekk inti taqra x'inhu jiġru r-riċerka, kulħadd isemmi miljuni ta' jobs u tibdiliet, ġifieri jien ma nafx se jiġri, però li żgur li ħanaraw tibdiliet kbar dal-5 snin li ġejjin ħafna iktar minn kemm rajna f'dawn l-aħħar 50 sena. Ġiġa rajna accelerazzjoni qawwija, ma naħseb issa qed nilħqu ċertu accelerazzjoni li qatt ma rajna qabel. Tinsiex, illum jekk jiena ħanikteb programm, mhux se nikbu mill-ġdid jiena nuża l-intelligenza artifiċjali biex tgħinni nikbu. Ma dak li qabel kien joħod li xahar illum nagħmlu f'weekend. Fimt, ġifieri għalhekk qed ngħidlek ħanaraw ħafna tibdil. Prattiċità 100%, ma taħseb li mbagħad tażżen il-bniedem sa ċertu punt? Ħanajdlek tażżen il-bniedem jiddependi kif il-bniedem ħajuża bħal kollox, le ġifieri niftakar jgħidu jekk ħatuża l-karozza mhux se timxi, jiġi eżatt l-istess ħaġa di. Jien naħseb l-importanti però li rridu narġa' nisħaq lura fuq l-edukazzjoni nagħlmu lin-nies kif jużaw b'mod tajjeb. Speċjalment pereżempju tfal, ġifieri jien għandi tfal, intik ġiex eżempji, waħda wieħed mit-tfal tiegħi ma tantx tajjeb fil-Malti, tajjeb ta' essay lit-teacher u di ħasbet tudun karm, tajjeb ġifieri indunat li m'għamel xu, tajjeb u kellu jerġa' jagħmilha. U tallem lezzjoni għax jiena ngħidlhom użaw l-intelligenza artifiċjali imma użaw b'mod tajjeb, tajjeb u dak kien mod ħażin ovvjament, tajjeb kif juża. Ħasbet tudunk. Riċentement kienet jistudja l-eżamijiet u kif għatlek kiena nħeġġu biex juża l-intelligenza artifiċjali u uża ġifieri uża biex tikkrealu ċertu notes u ċertu saqsih ċertu domandi u dan, which is the right way of using it. Imma fejn żbalja. Meta ġi il-grade, induna li ġab xi 47 tajjeb u ma setax jifhem fejn żbalja, għax hu studja ġifieri dak kollox li tagħtu kien jafhom għax iċċekkjajtlu jiena. Però x'ġara, l-intelligenza artifiċjali ma tagħtux informazzjoni fuq kollox, ħallit pratikament nofs is-syllabus barra. U minħabba li hu ma ċċekkjaħiex, mela teknikament studja nofs l-affarijiet li kellu xi jistudja, tajjeb? Mela għalkemm uża mod tajjeb jiġri biex tgħinu għall-eżami, però inti l-intelligenza artifiċjali ma tistax tibqa' biss fuqha, trid tiċċekkja wkoll. U dak kien in-nuqqas tiegħu. Ġi għalhekk qed ngħidlek isma' importanti nużaw imma nużaw b'mod tajjeb u kif suppost, għax inkella hekk kif inhi tajba jaf tkun ukoll ta' ħsara. U inti taf dan l-intelligenza artifiċjali?